jgħidunix il-mod u maniera kif nistgħu nissettjaw goal, nissettjaw it-targets tagħna b'mod u maniera li huma kif nistgħu naslu għalihom. L-ewwel nett ma jgħidunix kif nissettjaw goals l-iskola. U interessanti li meta nasbu fil-goals tagħna irridu nkunu ċerti illi huma well formed. Ħafna drabi nissettjaw goals. Biex intik eżempju, jekk bniedem għal jista' jkun pereżempju jixtieq ikun miljonarju pereżempju, u llum il-ġurnata għandu ħafna dejn, ma jistax jasal minn ħafna dejn għal miljonarju qed titsettja goal jrid jieħu passi tiegħu. Mela l-ewwel pass tiegħu forsi jkun li ma jkollix iżjed dejn. U mbagħad nasal li għandi ċertu ammont ta' flus pereżempju l-bank jew b'dawk l-affarijiet. Jiġifieri nissettjaw il-goals li għandna steps fejn naslu. Ħafna drabi in-nies jissettjaw goals li huma mhumiex manageable. Ħafna drabi li ma jsettjawx goals li għandhom ċertu ħin stabilit meta jridu jaslu. U ma jsettjawx goals mod u maniera li jista' jkejluhom, mela jekk nitkellmu fuq weight loss pereżempju, jekk jiena bdejt ħanamlu hekk ħanuża l-kelma dieta, ma bdejt ngħid isma' jiena ħanitlef ċertu ammont ta' pis. U llum il-ġurnata ma kejjeġ li nnifsi bħala pis jew bħala isin, jiena meta niġi ġimgħa oħra u m'għandix ma xiex inqabbel biex ngħid isma' għamilt pass il qudiem jew ma għamilt pass lura jew bajt l-istess, irrid ikolli ma xiex inkejjel. Mela importanti meta qed nissettjaw l-goals għandi ma xiex inkejjel, mela ġifieri jekk illum il-ġurnata jiena ngħid isma' niżen tant u bdejt u settjajt il-goals illi isma' tajt ħin li ngħid isma' jiena sa 6 xhur oħra rrid nasal hawnhekk. Mela importanti meta nasal ukoll ħafna importanti l-goals illi jkollna steps kif għatlek. Mela jiena jekk 6 xhur oħra jiena rrid nasal x'imkien. Fejn rrid nkun wasalt 5 xhur oħra? Fejn rrid nkun wasalt 4 xhur oħra? Fejn rrid nkun wasalt sakemm ngħid isma' x'irrid nkun qed nagħmel illum biex jiena 6 xhur oħra nasal fejn għandi bżonn nasal. Għax il-fatt huwa li 6 xhur oħra ħajaslu. U jaslu malaj. U jista' jkun li inti tgħidli jiena 6 xhur oħra, 6 xhur ilu jiena għad li ħanitlef dan il-pis pereżempju. U laqas bdejt. Għaliex? U f'dawk is-6 xhur bdejt, ara kemm għamilt. Kemm għamilt? Mela irrid ikollna dik il-viżjoni li anke kapaċi naraw għalhekk għadlek irid ikunu f'stadji għax jiena bħalissa jekk jiena irrid nitlef pereżempju 50 kilo. Ħanu eżempju kbir. Jekk irid nitlef 50 kilo. Bħalissa kważi tantu pass kbir li ma nistax nara li nnifsi kompletament, isu jgħat il-bot ħafna. Mela jaqta' qalbek qabel ma tibda. Ma jekk jiena ngħid isma' mela jiena jrid nitlef 50 kilo, bla dubju. Imma l-ewwel pass huwa l-ewwel 10 kilos. Mela issa l-ewwel 10 kilos huma ħafna iżjed viċin tiegħi meta qed nivviżwalizza neħħi 10 kilos, ngħid isma' dan ma jkredix ħafna, mela ħanimxi lejn dawk iż-2 kilos. Wasal dawk iż-2 kilos, imxejt 2 kilos oħra, jew 5 kilos, skont tkun għax tkun komdu inti. Mela wieħed mill-iżjed affarijiet li jaffettwa għaliex ma naslux għal goals tagħna u għal nissettjaw goals li huma ferm importanti li konna goals kbar, tifhimniex ħażin, imma meta huma kbar li jiena huma jidru il-bot ħafna għadhom. Mhux realistiċi. Ma nħobbx nuża kemm realistiċi għax realistiku huwa differenti għal kulħadd. Jiena fejn nista' nasal jiena, mela ħafna nies jgħidu realistikament inti ma tistax tasal, jgħidu għal ħafna nies, imma jiena realistiku għalija huwa li jiena kapaċi nasal fejn irid. Issa, mhux il-fatt li huwa realistiku mela ngħid isma' 50 kilo u ġimgħa oħra rrid nitlef 50 kilo. Mhuwiex well formed. Mhuwiex well formed għax wieħed mill-iżjed affarijiet li huwa importanti għalina wkoll meta jkunu well formed huwa li jiddependi minni, ma jiddependix minn ħafna nies oħrajn. Jekk jien għandi tir li nasal x'imkien u jiddependi minn ħafna nies oħrajn, mhuwiex well formed goal għax qed niddependi fuq ħadd ieħor. Però għal dan is-statement li qed tajt meta jkollok is-support mhux dejjem aħjar milli taqdef waħdek. Naħseb li qed jgħid kien illi ma rridux niddependu fuq ħadd ieħor fis-sens illi pereżempju
nafu x'inhu għaddej anke bħalissa fil-pajjiż u dejjem ngħidu torta dak torta l-ieħor. Dejjem idu naraw jiena x'nista' nagħmel biex is-sitwazzjoni tiegħi u ta' familti tkun aħjar. Dejjem hemm affarijiet illi nista' nieħu kontroll tagħhom u naħseb kien ħajaqbel miegħi li dawn huma ħafna mis-sitwazzjonijiet. Illi inti tagħmel għażliet u mhux oħrajn. Għax dan anke jekk tagħżel li pereżempju għall-mod tal-kelma flok ma tmur l-exercise tibqa' d-dar, inti m'hemmx min ħanagħmel xejn, għax il-fatt li ma tagħmel xejn hija wkoll deċiżjoni. Jiġifieri dan iktar milli noqogħdu nħlew u naħlu enerġija nwaħlu f'dak u f'lieħor ngħidu jiena għalija u għalta madwari x'nista' nagħmel biex l-affarijiet ikunu aħjar. Għax hekk kulħadd jibda minnu nnifsu, kulħadd jibda jieħu l-azzjoni, ovvjament l-affarijiet ħajkunu aħjar. Iva, hemm min jista' jgħinha, ġifieri għalhekk hemm coach bħal Ken li ħajjejnek pereżempju mentalment, coach bħalna ħajjejnek fil-fitness biex inti tasal. Però kif jaf tajjeb anke Ken, jekk bniedem ma jkunx irid li jinbidel. Jew jekk bniedem pereżempju bagħtuh biex jinbidel, u isma' mur kellem il dak għax inti għandek bżonn tinbidel. U mhux ġejja minnu ma jħossx il-bżonnu huwa ħajinbidel qatt. Jiġifieri naħseb li dak li qed. Eżempju sempliċi huwa dan meta ngħid mela kien iddeċidejt li ħanibda mmur pereżempju il-ġim. U ħanmur tliet darbi fil-ġimgħa. Imma jien biex nasal il-ġim irrid niddependi fuq ħadd ieħor bil-fors. Mela daka mhux qed għax jekk mhux qed nissettja goal tajjeb li huwa well formed għax jien sempliċement jekk dak il-bniedem ma jistax iwasalni dakinhar, mela jiena ma nistax immur il-ġim. Mela jien rrid insib mezzi li jiena jiddependi minni li ngħid jiena jekk dak il-persuna pereżempju ma jistax iwasalni, jiena għandi mezz ieħor biex nasal pereżempju. Naħseb dan fejn jidħol anke daqsxejn il-comfort zone dul ma jgħidulu. Jiena niltaqa' anke ma' nies li jgħiduli jekk ma tiġix il-ħabiba miegħi jiena pereżempju ma nagħmilx exercise. Mhux għax ma nsuqx, pereżempju, semma eżempju tajjeb Ken, imma terġgħu tgħid. Eżatt, għax mhux ġejja bħala kumpanija, issa il-kol nafu li meta inti ħadd mhux imkien normalment ħajkun hemm nies oħrajn. Mela għandna għalfejn għandna ninalqu f'dak il-comfort zone illi isu jekk m'għandix il-mami jew id-dadi ma mur imkien. Jekk inkunu nies maturi tal-fuq minn 18-il sena, m'għandna niddependu minn ħadd. Tajjeb idu responsabilità tagħna, ta' ħajjitna u ta' familtina nkella ħanibqgħu fejqedi. Meta ngħidu programmajna ruħna jew programmawna. U nsemmejt fuq l-edukazzjoni. Minnaħa naħseb l-ikbar responsabilità tiġi minnaħa tal-ġenituri kif jipprogrammaw. Nasa l-ġenituri kienu għabli programmati jekk ukoll. Allora kif sa ħankisru dak iċ-ċirku vizzjuż? All right, di importanti ħafna. Illum ġurnata nafu li ħafna mill-programmi tagħna, meta ngħidu l-programmi tagħna, mela motu maniera kif aħna naġixxu f'ċertu sitwazzjonijiet. Dawn jiġu programmati meta nkunu żgħar ħafna bej l-età ta' meta nitwildu u l-età ta' 6 snin, 7 snin, niġu programmati. U meta ngħid programmati, mela għandna il-ġenituri, bla dubju għandhom rol kbir ħafna fija dik. Għandna l-allima tagħna għandhom rol kbir ukoll. It-tfal qed josservaw il-ħin kollu. Qed josservaw il-ħin kollu. Mela, nieħu eżempju minni, pereżempju missieri dejjem kien mitla tal-eżerċizzju, dejjem mitla ta' joqgħod attent xiekol u moħħu. Fimt? Allura dika tiġi kważi tiġi programmat li huwa valur għoli ħafna għalija personali, pereżempju. Mela jiena nkun tanti importanti illi literalment is-subconscious jiġi programmat illi jiena ħanaġixxi ċertu mod u maniera. Kif inbidlu dik? Dika l-ewwel ħaġa nieħdu deċiżjoni. Kif qal Matteos tajjeb ħafna, irridu nieħdu deċiżjoni li rridu nbidluha. U l-uniku drabi li bniedem jasal li ħamed deċiżjoni biex ibiddel ċertu affarijiet, meta jasal f'statu jgħid issa wasal f'punt li iżejjed kollu żejjed. Jiġifieri xbajt ma jistax ikun li nibqa' sejjer hekk. Di tiġri ħafna fil-fizika, jista' jkun bniedem li għaddej żmien diffiċli f'ħajtu, jinduna, jinteba' illi qed jagħmel ċertu affarijiet illi dejjem qed iġiblu l-istess riżultati f'ċertu areas ta' ħajtu, mela qed nitkellmu fuq il-fiżika pereżempju jew fuq il-health, is-saħħa tagħna, jekk bniedem fl-aħħar wasal u xeba li jinnaf dejjem ma jiflaħx, dejjem m'għandux enerġija, dejjem m'għandux aptit. Ma jsibx jilbes. Eżatti, tabib ilu jgħidlu. Fl-aħħar jgħid isma' jiena xbajt, issa ħanagħmel deċiżjoni li ħanbiddel ċerta affarijiet. Hemm jibda jsir it-tibdil. Hemm modi oħrajn kif hemm ħafna programmi li tista' tisma'
anki waqt li torqod biex biddel ċertu programmi ta' mod u maniera kif taħseb. Ja, eżatti. Għax dak bażikament meta aħna nkunu tfal, il-brain waves tagħna jkunu ħafna iżjed slow minn meta nkunu kbar. U il-fatt li jkunu ħafna iżjed slow huwa ir-raġuni għaliex it-tfal huma sponos jixorbu dak li kollu li qed jaraw, li qegħdin jisimgħu. Il-klim importanti ħafna li jisimgħu. U iżjed kif konet nitkellmu qabel huwa li jaraw. Jiena pereżempju eżempju niftakar meta t-tifla tiegħi kienet teenager u kien wasal dak iż-żmien li tibda toħroġ u tagħmel u jiena ngħidilha li jagħmlu ħafna ġeniti li jisma' qod attent naqra mix-xorb u tixrob żejjed. Importanti u tajjeb ħafna, imma jekk inti bħala ġenitur li meta inti toħroġ u tmur parti u tiġi lura d-dar u tkun fis-sakra jew tkun it-tifla tarak meta tiġi u tajt isma' dana kif meta joħroġ u parti u jiġi lura fis-sakra u li jippretendi li qed josservaw. Fil-fatt dak li xtaqt insemmija ħafna. Iktar milli it-tfal pereżempju jew minn hemm madwarek ħajkopja u ħajjisma' milli tgħid, ħajkopja u ħajjisma' milli tagħmel. Hawnhekk fejn il-medja għandha power kbir, illi għal-mod tal-kelma, tajjeb illi jekk ikun hemm xagħat fuq it-television illi jgħid ċertu viżjoni jew ċertu opinjoni ta' affarijiet anke jekk affarijiet ikunu mawġin u dik il-medja qed isegwa ħafna nies, kif qed jgħid tajjeb kien dak li tisma' inti tirreġistra. Mela kien tħaddu dejjem tisma' l-istess qampjena, inti bla ma trid ħad irrepeti dik il-qampjena. U hawnhekk fejn vera interessanti li semma kien illi anke bil-lejl aħna moħħna jkun qed jaħdem. Hemm min jaħseb illi l-moħħ bil-lejl jieqaf. L-qalb ma tiqaf bil-lejl. U laqqas il-moħħ ma jaqaf bil-lejl. Iġifieri, hija parti mit-terapija wkoll ta' x'nisimgħu bil-lejl u di vera interessanti li waqt li aħna mnalina reqdin, fil-verità, anke nies li għamlu suċċess kbir fil-ħajja dulsi ma jgħidulek, illi il-ġurnata tagħhom tal-għada jissettjaw il-prioritajiet tal-ġurnata tal-għada qabel ma jorqdu il-lejl ta' qabel. Għalfejn. Għax meta aħna mmorru norqdu, moħħna jibqa' jaħseb fuq inti xtajtu, xitmajtu, eżatt qabel marqat. U tgħidx kemm daw in-nies jirreflettu illi meta mbagħad iqumu l-għada iqumu b'moħħ kollu idejat ta' x'jistgħu jagħmlu. Għax il-moħħ jintefa' jaħdem dawk is-6, 5, 7, 8 sigħat li torqod fuq dak li għadek kemm tmajtu qabel marqat. Ħanra konta storja personali tiegħi meta kont għadni year 6 jew year 5 kien hemm ktib tal-assedju l-kbir, insomma, li kellna bżonn naqraw għall-history. U dan il-bira ktib kollet naqrah qabel ma norqod jien. U dejjem noħlom bil-lej fuq in-nies joqtlu l-xulxin u kastelli qawwi jagħmlu u darba ma flaħx iktar insomma l-omm jgħid il-ismet da x'inhu jiġri illi jiena dejjem qed noħlom hekk. Qalt li inti xi tagħmel qabel torqod. Tara mhux naqra l-ktieb tal-history. U waħdu wasal tal-konklużjoni minn waqaftu daqshekk. X'qed nipprova ngħid illi dak li nitimgħu lil moħħna ħajemnu qisu papi li qed titrenjah. Jekk inti ħatajdlu sitt, pereżempju, però derriħ li ma li tajdlu sitt jaqbes, avolja sitt tal-klip l-oħra tfisser poġġi bil-qiegħda, jekk inti darrejtu sitt tfisser aqbes, u ħajbqa' jaqbes. Għax jippurtaħ fil-verità x'qed jagħmlu l-klip l-oħra. U moħħna eżatt l-istess. Iwa, hemm influenzi kbar ta' madwarna, però speċjalment meta jkollna l-maturità. Kemm importanti li aħna nfittxu x'naħsbu illi jista' jgħinna u x'naħsbu li hu l-aħjar. Però nixtieq nibqa' fuq it-tfal għax inti kif qed tajjeb int aħna għandna l-maturità, forsi nistgħu niddistingwu tajb u l-ħażin, imma it-tfal ma jistgħux u xi ħaġa fejn jidħol speċjalment ikel, iktar ħajmorru li forsi affarijiet li ma jmux tajjeb għas-saħħa u aħna rridu nigwidawhom. U kif għadt tajjeb int aħna niġu programmati anke nagħmlu mod is-sifer, pereżempju, is-sifer għal tul ta' żmien 4 xhur, 6 xhur. Meta tibda tara l-ikel ta' pajjiżek tradizzjonalment li kont ikol, int ħaġġib il-memorji. U dak huwa il-programm tagħna ta' moħħna kif aħna ix-xewqat tagħna li nkunu lura lejn pajjiżna qed iġibulna f'dak l-ikel. Allura issa bħala ġenituri, kif nistgħu ngħinu it-tfal tagħna biex ninfluwenzawhom b'mod tajjeb? Naf li kien għandu ħafna x'jaqsam fuq dan, però jiena l-aktar ħaġa tinkwitani personali hija dak li jgħidulu l-assoċjazzjonijiet. Mela jekk għandi t-tifel u għandu l-birthday. U dan qiegħed inderri jiena pereżempju birthday, Christmas, Easter għax għadda mill-eżamijiet dejjem nieħdu t-tali junk food restaurant. Da jibda jassoċja ferħ jew ċelebrazzjoni ma dak il-junk food restaurant. Mhux dak li nagħmlu. Ekku, u dak huwa x'nagħmlu, però hemm alternattivi ta' x'nistgħu nagħmlu minflok.
Kieku għal-mod tal-kelma, jien naf dan it-tifel pereżempju, ejja ngħidu. Forsi ma jistax jagħmilha kulħadd, imma dan it-tifel jogħġbu pajjiż partikolari, meta morna weekend break l-Italja, l-Ingilterra biex tiċċelebra, għax jekk inti ħana programma u ħana assoċjaw pereżempju għal-mod tal-kelma illi kull meta inti ferħan jew kull meta inti tiċċelebra ħadd ikol dak l-imbarazz, mela anke meta inti mdejjaq biex inti tellajlek innifsek fil-mentalità, fil-burdata, inti tajt, jiena x'jagħmilni happy, dak it-tali ikel. Bil-kontra, jiena ġiri nara bajnejja di wkoll sfortunatament anke għaddejt minna jiena stess illi meta kont għadni żgħir kont nitrenja l-futbol u kien hemm coach tal-futbol illi bħala kastik kien itina sit-ups u l-push-ups. Jekk inti bħala kastik tagħmel sit-ups u push-ups, kif tista' il qudiem tkun attirat lejn l-exercise jekk dak huwa assoċjat ma' penitenza? Jiġifieri ara kemm importanti l-influenza tagħna fuq it-tfal. Forsi ma mmorrux safra ma pereżempju ngħidu aħna isma' mor nilagħbu l-futbol x'imkien nieħdok tfal nilagħbu l-futbol li ma nilab miegħek jekk tgħaddi mill-eżamijiet imorru nilagħbu. Jien naf nieħdu x'imkien xi water park xi ħaġa. Iktar ma nkissru ir-relazzjoni bejn l-ikel u l-kuntentizza iktar aħjar. Kemm reali però li qed jgħid ma nixtieqx inkun kontroversjali. Anzi importanti. Imma dan it-tfal ikollhom il-parties, ikollhom il-birthdays, il-miliet issa abbundanza ta' ikel. Alright, mela importanti, ħana mmorru punt lura. Il-biċċa xogħol li huwa ħanajlu hekk diffiċli huwa li xi ħadd ikisser il-katina. Għax tinsix, jekk jiena ġejt maħallem kif ħassew, again, il-ġenituri qed fil-każijiet maġġoranza qed jagħmlu l-aħjar li jistgħu b'dak li jafu. Jiġifieri mhux qed ngħidu li l-ġenituri jagħmlu xi ħaġa ħażina jew qed jagħmlu xi ħaġa tajjeb, imma l-biċċa xogħol il-ġenituri tagħna ġew malmin mill-ġenituri tagħhom ukoll. U l-ġenituri tagħhom ġew malmin mill-ġenituri tagħhom ukoll. Jiġifieri dak huwa l-aħjar li jafu. Issa, illum il-ġurnata. Waqfek jekk ma jimpurtax. Il-ġenerazzjoni li semmejt kienu ħafna ħjar minna mbagħad, għax ma kien hemm midja involuta u ikel proċessat. Iva, rigward dawk l-affarijiet, ma mbagħad kienu ħafna iżjed kien hemm affarijiet li kienu għar ukoll f'dak iż-żmien. Huwa sempliċi li xi ħadd irid jiddeċiedi. Jekk bniedem mhux qed iħossu tajjeb, fejn jidħol l-ikel pereżempju, bniedem ġeneralment jinduna jekk ċertu ikel ikun jaf kif iħossu wara li jikol dak l-ikel. Huwa sempliċi. L-eżempju li rrid nġib li huwa biex nifmu il-programming li jsir huwa sempliċi. Pereżempju, jekk nieħdu eżempju ta' temp li kien il-biera, pereżempju, il-maġġoranza tan-nies jekk issaqsihom kif inhu temp illum, pereżempju il-biera, pereżempju ħajlok ismu temp veru ikraħ illum. U llum għandna x-xemx u l-maġġoranza tan-nies jgħidlek temp sabiħ. Min iddeċida illi ix-xita hija temp ikraħ u xemx huwa temp sabiħ. Dak mhux programming li aħna mit-tfal, meta konna tfal smajna minn xi ħadd li xita temp ikraħ, xemx temp sabiħ. Jiġri l-istess ħaġa l-ikel, mela l-ikel kull ħaġa li jiġri fil-ħajja tagħna qed nimxu skont il-programmi tagħna. Jiena forsi meta bniedem jirrabja biex meta jkun irrabjat jgħajjad. Għaliex jgħajjad? Għax b'xi mod jew ieħor matul iż-żmien tgħallem illi meta jkun irrabjat irid jgħajjad. Issa jista' jkun semma ra kif kienu għamlu l-ġenituri li issa tajjeb jew ħażin. Ir-riżultat li qed tieħu li trid tara għax ir-riżultat jurik. Jekk jien ninduna, jien issa nħares lejn is-saħħa tiegħu ngħid isma' jiena s-saħħa tiegħi tajjeb qiegħed. Jekk jiena m'iniex kapaċi nitla' 4 tarġiet u naqta' nifsi, ma jien issa ngħid isma' jien ir-riżultat ta' saħħti bħalissa mhux tajjeb, mela rrid inbiddel xi ħaġa. Nista' nkompli għaddej li qed nagħmel milli jekk kan nkompli għaddej li dak li dejjem għamilt u mhux qed nieħu riżultat tajjeb, xi ħaġa rrid jinbidel. Nixtieq inżid naqra ma' Ken Dulcima hija illi kemm importanti li verament niltaqgħu ma' x'inhu jdejjaqna. Ma nafx inti ma ġieli ġrat li jiena li nkun għaddej matul il-ġurnata u ngħid di għandi bżonn nibdilha, di għandi bżonn nibdilha, dik għandi bżonn nibdilha, dik għandi bżonn nirranġa. U naħsibhom biss. Fil-kastana, pereżempju, meta xi ħadd tal-mod tal-kelma għandu problema jgħidu ta' xi ħam żejjed ħanaqbdu dak is-suġġett. Inti tista' taħseb isma' dak ma ġinix u l-ieħor ma ġinix u qed inħossni mdejqa u qed nitla' tara x'naqta' nifsi fajn qed taħsibhom.
Issa, kemm huwa ħafna iktar b'saħħtu illi jekk verament inti ġbajt u qed tgħid daqshekk ma jistax ikun nibqa' sejra dik it-triq u għandi bżonn nibdel ir-rotta, illi l-ewwel qabel kollox taqbad sempliċement biċċa karta u tikteb x'inhu jdejjek. Għax anke l-proċess li tikteb sabu illi hemm connection qawwija bej dak illi inti qiegħda tikteb u fil-fatt x'se tagħmel dwaru. Mela number 1, niktbu x'inhu jdejjana. Issa. Number 2 tajjeb ukoll niġu aware. Hemm sejn bil-Malti jgħidlek illum hawn għadha minix. U di min juża differenti jew min jgħid ħanikol kemm niflaħ għax illum hawn għadha minix. Però fil-verità, illum qiegħed hawn jiena. Però jekk fuq din ħaġa ixini mhux ħanagħmel bidla, ejja nerġgħu ngħidu ħanaqbad is-suġġett tax-xaham żejjed. Jiena x'jista' jiġrili? Eqara, fi żmien 5 snin inkun tlajt xi 15 kilo ieħor. Eqara, fi żmien 6 xhur ikolli narmi l-gwardarobba li għandi li għadni kemm biddilta għax minn size 14 ġejt 16. U jekk mhux ħanagħmel xi ħaġa oħra, fi żmien 5 xhur minn 16 ħaniġi 18, xirja oħra, iktar frustrazzjoni, nibda nħossni li mhix tajba biżejjed għal mar-raġel, nibda nħossni li mhux eżempju tajjeb għat-tfal, so on and so forth. U dak huwa kif ħaniltaqgħu mar-realtà, għax hija realtà. Mart il-ħadd li jivvinta u jikdeb u jħarref, hija importanti. Wara di, ħanaqleb ta' taħt fuq issa. Ħanaqleb ta' taħt fuq. Jien inħobb inħares il-kontra mbagħad. Konġej għalija ta' fejn All right, fejn tittasal. Dika. Għax il-biċċa xogħol hija din illi kif qed jgħid Matteas huwa tajjeb ħafna ma' ċertu nies. Għax jitfaħħom fl-NLP, f'Neuro-Linguistic Programming, ngħidula an away from. Jiġifieri hemm nies li jibżaw minn dak li ħajitilfu. U iġelhom jimxu l-qoddim. Imma hemm min iħarsu lej dak li ħajjakkwestaw u iġelhom jimxu l-qoddim. U dak huwa tielet pilastru, U dejjem importanti imma, din hija dejjem importantissimu. Speċjal għal min iħares lej dak li ħajitlef. Għax jekk inti tħares lej dak li ħatitlef biss, min tista' timxi l-qoddim. Għal min ħares lej dak li ħajitlef, mela jekk jiena nkompli nżid fil-pis, u ħanużaw il-pis nerġaw, again mhux xi ħaġa. Imma ħanużaw mela jiena ħankompli mhux se jkolli biżejjed enerġija biex jien inkompli ma' tfal tiegħi. Pereżempju, mela dawk kollha affarijiet li jiena ħanitlef iċ-ċans li inkompli ma' tfal tiegħi, li nlaħħaq magħhom. Issa, tajjeb din li nħares lejha, imma ma li ndawar dak li jkun u nġelu ħares lej dak li ħajjakkwesta, mela ħares lej li l-nifsu jilaħħaq ma' tfal, juhu biċir ma' tfal, jista' jkompli ma' tfal. Ħanġelu jħossu tajjeb. Ma rridx bniedem, jiena kull bniedem li naħdem miegħu pereżempju, ma rridux iħossu ħażin meta jitlaq minn għandi, jirridu jħossu tajjeb. Mela jien rrid indawru biex ħares lej dak li ħajjakkwesta. Issa hawn min jagħmilha naturalment li jien pereżempju jiena naturalment jiena nħares lej dak li ħanaspira għaliha. Ma nħares biżejjed kultant li huwa difett ukoll. Ma nħares biżejjed kultant lej dak li ħanitlef. Allora irrid ikolli xi ħaġa kbira ħafna biex naspira għaliha biex nmur għaliha. Fimt? Hija importanti ħafna probabbli kien ħajasal għaliha Mateo. Ħanżid miegħek. Li qed nieħu gost li qed isemmiha ħafna, kollox dak huwa t-tielet pilastru fil-fatt, jien ħobb niddiskrivi hekk. Mela inti tajjeb li tkun taf fejn qiegħda llum. Mela jiena pereżempju qiegħed tal-pjeta. Issa, jekk jiena ħanitlaq minn hawn u ma nafx fejn sejjer, naqbad il-karozza nistartjaw ngħid ħajħodni r-riħ, jien naf fejn ħanibqa' jiena, probabbilment ħanipanikja nitfa' x'imkien fil-ġemp u nara daqsxejn minn ħajjiġborni. Imma jekk jiena pereżempju nidħol fil-karozza u nissetja l-GPS, ngħidlu rrid imur in-naxxar pereżempju u ntieħ il-post eżatt. Awtomatikament il-karozza mbagħad, mhux ovvjament ħanimxi mal-mappa, ħadd wassalni in-naxxar. Jekk moħħi jaf fejn qiegħed illum li semmejna, jaf fejn jista' jispiċċek ma jagħmel xejn, imma ma jax fejn sejjer, int ħatibqa' maqbuda f'ċirklu negattiv illi letteralment ħajibqa' jarqek l-isfel. Mela kemm importanti kif qal tajjeb ħafna kien illi t-tielet pilastru li nkunu nafu fid-dettall fejn sejrin, mhuwiex sigriet dulsima fost l-aktar nies li jagħmlu suċċess f'kull qasam huma dawk in-nies li speċifikament ikissru d-dettalji sal-inqas ċokon. Jiġifieri pereżempju, jekk għal-mod tal-kelma jiena llum qiegħda size 20 ngħid isma' jiena fi żmien 3 xhur irid nilbes size 18, fi żmien 6 irid nilbes size 16.
Meta nilbes size 18 nixtieq illi pereżempju nilbes dak it-tali ċurkett illi ilu xarej li ma bedix jiġini minn mindu jiena żitt iktar l-ilma. Target number 1. Forsi mbagħad wara 6 xhur meta nkun qed nilbes is-size 14, nilbes ukoll dak l-arloġġ li kienet tatni ommi. Imma nagħmluhom dettaljati ħalli jkollna targets speċifiċi għax hekk għalfejn naslu aktar malajr hemm ċans u naslu aħjar. U ħanżid miegħu ħanuża l-eżempju tal-GPS li qal ħanerġa' niġu għal programming. Għax il-biċċa xogħol li jrid iddaħħal l-indirizz ta' fejn irid imur fil-GPS. Issa l-programming tagħna diġà daħħal ċertu indirizzi, mela aħna rridu mmorru lejn naxxar. Però il-GPS tagħna aħna programmajniha għal melliħa. Ġifieri maħniex sa nispiċċaw in-naxxar. Mela jien irrid nidħol. Iktar id-dum biex dak il-programming, il-wiring tbidlu xi ftit jew. M'għandux għalfejn idum ħafna l-programming ta' ġifieri jekk nieħdu eżempju ta' tfal, pereżempju, darba jpoġġu idejhom fuq forn jaħraq. U malaj jitalmu, imma anki aħna meta nikbru, malaj kapaċi nitalmu wkoll. Din again, ħanerġa' niġu għal li nemnu. Jekk jiena nemmen li indum ħafna biex nitgħallem. Jiena slow, tismaħħa din ħafna nies għax jiena slow ħafna biex nitgħallem, għax jien hekk. Dak huwa twemmin tiegħek. Ma jtfissirx li huwa l-verità. Jista' jkun li kapaċi titgħallem ħafna affarijiet malaj, ma mali nibda nbiddilha dik u ngħid isma'. Alright, ma nħanħares le, forsi nista' nitgħallem malaj jiena, forsi dil-biċċa xogħol nista' nitgħallem malaj. Nibda nbiddel dawk it-twemmin. Li qed jgħid kien naħseb tant importanti li vera importanti niftħu fuqha dan. Illi meta aħna nagħtu timbru lil nfusna, jekk jiena ngħid jiena slow, moħħi ħanerġa' mmur għall-eżempju tal-papi, tajjeb, ħanajdlu inti slow u ħajobdini. Mela moħħi ħajraġuna ta' slow. Disabu interessanti fil-qasam tagħna tax-xaħam. Illi jekk jiena ngħid pereżempju jiena ħoxna, jiena l-moħħi ħaniprogrammah biex jaġixxi ta' ħoxna, ħanuża l-kelma hekk, jiġifieri mal-ewwel ċans ħanara fejn ħanpoġġi, jekk għandi għażla bej burger biex nisaġera pereżempju u chicken breast ħammur għall-burger għax jiena ħoxna mela ħanagħmel bħal ħoxnin. Min-naħa l-oħra, u hawnhekk fejn ħanitlob in-nies jieħdu azzjoni fuqha di. Jekk jgħidu jiena kont ħoxna. Jiena llum l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna slim. Ma permettili, tkun qed tagħmel xi ħaġa fuq, le? Brava, mela, għala kemm inti tajba li qed tajt. Mela, jiena tajt imma l-ewwel pass, timbru ġdid. Illum l-ewwel ġurnata tal-vjaġġ tiegħi bħala persuna slim. Qabli tajt li ma kien ħares fil-mera mhux xorta size 20 għadni. Imma x'jiena tajt timbru ġdid, tomu jgħidu jiena ili 3 snin ma mpejjeb, ishom qed jgħoddu l-ġranet bla ma jafu sa ma huma jerġgħu jsiru smokers. Waqt li ngħidu isma' jiena kont impejjeb sa 3 snin ilu, illum m'għadniex. L-istess ħaġa qed ngħidu, però kif tpoġġiha moħħok bħal dak il-papi skont it-training li ttieħ ħajjaġixxi. Mela l-kelma kont u passat u qabel importanti nużawhom għall affarijiet li ma rriduhomx aktar. Waqt li llum ngħid jiena persuna pereżempju għadni kemm dejt it-triq ta' persuna slim. Li jimqar tgħidhom lilek innifsek daw diġà ħajiftaħlek toroq ġodda. Però ta' sikwiet anke bda programm stess, nisimgħu is-semmija jgħidu nibda nkolli determinazzjoni kbira, motivazzjoni, jiġi fil-għaxija u I don't give a damn kif jgħidu bl-Ingliż. U naqbad biex nistrieħ, nieħu ta' zambit, biex nistrieħ, nikol u iċ-ċirku vizzjuż. L-għada tarġa' tipprova u nibqgħu sejrin għaddejjin hekk. Għax għadhom ma bidlux il-programmi. Sempliċement għax inti automatikament ħatmur għal default program li dejjem kellek. Jekk jiena ili jiena 10 snin nieħu xaġa partikolari fil-mela, pereżempju jiena, kull darba li nieħu territ nieħu l-gallettini, pereżempju, ili nagħmel hekk snin. Mela ġismi dara hekk, il-moħħ dara dak il-programm. U kull darba li ninforza dak il-programm, nkunet nagħmel reinforcement tal-neural pathways. Iġifieri jiena kull darba li nsib sitwazzjoni fejn għandi beletea, irrid il-gallettini. Mela, jiena, issa, meta jiena, di interessanti ħafna li semmejt inti, għax inti, mela jiena l-lum deċidejt illi mhux se nieħu gallettini. Mela, il-biċċa xogħol jedin, kull ma għandna 5% tal-moħħ huwa konxu. Mela jagħmel deċiżjonijiet konxu.
95% mid-deċiżjonijiet huma l-programmi li qed isiru. Mela, ħanju eżempju li ħafna nies jistgħu jifhmu din. Mela, qed insuq bil-karozza u s-soltu jiena mix-xogħol immur id-dar. Is-soltu immur id-dar. Mela, jiena ħammur id-dar. Mela, illum qatt imma isma' min jsejjer id-dar illum mhux rid nagħmel dil-qadja. Mela, jiena qiegħed konxju tal-fatt u deċidejt li ħanagħmel hekk. Issa, il-minuta li jiena f'daqqa waħda ma ħsibx fuq fejn sejjer, jiena awtomatikament naqbad it-triq lejn id-dar. Għaliex? Għax il-programmi li huma qed jiġru, mela din l-istess ħaġa. Jekk jiena ma nagħmilx konxjament ngħid isma' mela illum mal-belate jiena mhux se nieħu galatini, nkun fokat u ddeċidejt li mhux se nieħu. Jekk nkun fokat, iċ-chances huma li ngħid alright, mhux se noħodhom. Amalgamat ma' dik id-deċiżjoni wkoll il-viżjoni ta' kif ħanħossni wara ħanħossni aħjar li ma ħadtomx. Imma dak il-ħin, il-persuna ma taħsibx. Imma għalhekk trid taħseb dik il-persuna dak il-ħin, importanti li taħseb u tkun x'inkella ħataqa' l-programm l-antik. Il-programm issa llum imma issa jkun kollox dan. Mela llum deċidejt u għamilta. Għada erġajt ħadd it-te, ħnuża l-eżempju, u erġajt ħsibt u erġajt għamilta. Issa, waqt li jiena qed nagħmel din id-deċiżjoni ġdida, alright, u kull darba qed ninforzah, mela issa qed nikkrea pathway ġdid fil-moħħ biex jiena meta nieħu belate m'għandix għalfejn hu galatini. Fl-istess ħin li qed jiġri hekk, il-programm l-antik qed tispiċċa. Imma mbagħad meta jidħlu l-emozzjonijiet se nagħmlu, għax dan mhux aħna maħniex robots. Għalhekk huwa training kuljum pass. Pass kuljum. Ħamorru għal-reklami nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor grazzi tal-qed segwuna.